Ftit ilu iltqajt ma' żagħżugħ li rrakkuntali esperjenza li bqajt naħseb fuqha. Qalli li in-nanna tiegħu ġiet nieqsa ftit ilu u minn dakinhar baqa' imur id-dar tan-nanna biex jara l-tija illi meta kienet żgħira kienet mardet u żviluppat diżabilità ċkejkna. Imma in-nanna ta' li tħobb lill-ulieda kellha mħabba lejn ulieda kollha, imma b'mod partikolari lejn binta it-tija ta' dan iż-żagħżugħ li mardet u kellha diżabilità. Dan iż-żagħżugħ biex itaffi il-prekupazzjoni tan-nanna tiegħu għamlilha wiegħda li anke jekk tiġi nieqsa hu ser jibqa' kuljum imur iżur u jkun qrib u jgħin lit-tija b'diżabilità. Dan hu ritratt ta' Alla tagħna li dwaru kellimna Ġesu Kristu. Alla jħobb lil kulħadd b'imħabba kbira. Imma mbagħad għandu għażla preferenzjali lejn dawk fostna illi għandhom xi sura ta' diżabilità. Minix nitkellem minn diżabilità fiżika, imma id-diżabilità spiritwali, diżabilità morali. Minkejja id-diżabilità tiegħu il-bniedem, il-midneb allura jibqa' bniedem bid-dinjità tiegħu, jibqa' iben u bint Alla. Walla l-imbierek kif qalilna il-Mulej Ġesu għandu din l-attenzjoni speċjali ħarsa kollha imħabba lejn kulħadd imma b'mod speċjali lejn min għandu diżabilità li jibqa' jġorra ħajtu kollha kemm hi. Fil-limitazzjonijiet tagħna u allura fid-diżabilità tagħna Alla tagħna jibqa' jifrex l-imħabba tiegħu u jagħti tan-nieqa kollha tenerezza lill-bniedem biex jgħin u jgħix il-ħajja tiegħu minkejja id-diżabilità tiegħu. Meta nitkellmu dwar persuni diżabbli, nitkellmu wkoll dwar il-proċess ta' ninkludu l-inklużjoni fis-soċjetà iktar wiesa ta' minnu diżabbli. Dan ukoll huwa Alla tagħna. U din hija l-komunità nisranija li rridu nibnu illi ninkludu lil kulħadd partikolarment lil persuni illi għandhom kull xorta ta' diżabilità. Bdejna ir-Randan imqaddes f'din is-sena tal-ġublew tal-ħniena minn qalbi jiena nawgura, anzi nitlob flimkien magħkom biex aħna niskopru din l-imħabba li Alla għandu lejn kull wieħed u waħda minna imma mħabba iktar imqanqla lejn kull min hu diżabbli u jalla aħna nibnu komunità nisranija illi tħaddan lil kulħadd. Il-paċi magħkom.